Il-każi pożittivi ta' COVID-19 jerġgħu jisplodu l-fuq, hekk kif fl-aħħar sigħat kienu reġistrati 65 każ ġdid. Fuq il-paġna ta' saħħa tħabbar ukoll illi fiequ 43 persuna oħra biex bekk il-każi pożittivi attivi żdiedu b'22 bit-total ilaħħaq l-469. Mill-każi pożittivi illi tħabbru l-ġimgħa 10 huma qraba ta' każijiet pożittivi. Żewġ persuni kellhom kuntatt dirett ma' każi pożittivi oħra. 7 persuni ħadu dan il-virus minn fuq il-post tax-xogħol, filwaqt li żewġ każi kienu importati. Il-bqija tal-każi kienu kollha sporadiċi. Din iż-żieda konsiderevoli ta' każi pożittivi toħroġ 3 ijiem biss qabel ma l-istudenti li jattendu l-iskel tal-Istat mistenna jibdew jirritornaw fuq il-bankijiet tal-iskola. Bil-Ministru tal-Edukazzjoni Owen Bonnici jibqa' jinsisti li għalih l-edukazzjoni għandha tkun fil-klassi u qatt mhux se jaċċetta li din terġa' ssir online. Jien m'iniex lest naċċetta edukazzjoni wara l-kompjuter bit-tfal maqfulin id-dar xi sena u nofs. Dik mhix lest naċċetta. L-edukazzjoni tkun fil-klassi. Bħalissa Malta għandha l-ogħla rata ta' fatalitajiet fl-Ewropa. Bil-professur Charmaine Gawci tappella biex il-pubbliku jibqa' jsegwi l-miżuri ta' mitigazzjoni. Hekk kif saħqet li fit-tieni mewġa ta' dan il-virus irridi l-Gżejjer Maltin diġà rreġistraw 28 fatalità.